F'San Pawl il-Baħar l-Ena Malta għaddejja b'xogħlijiet ta' titjib fis-sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku. Bħalissa qed jitpoġġew 18 kilometru ta' cables ġodda taħt l-art b'investiment ta' 7 miljun euro. Dawn ix-xogħlijiet jaffettwaw madwar 25,000 klijenti kemm residenzjali kif ukoll kummerċjali. Bħala parti mill-proċess ta' konsultazzjoni l-Ena Malta kellha wkoll laqgħat mal-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar u ma' diversi lukandira f'lokalità fejn ġie spjegat il-proċess tax-xogħlijiet u l-impatt tagħhom fuq il-komunità. Iċ-ċermen eżekuttiv tal-Ena Malta Ryan Fava qal li għal darb'oħra il-kumpanija qed tieħu l-inizjattiva biex ittejjeb il-provvista tal-elettriku għal familji u negozji ta' San Pawl il-Baħar b'mod partikolari wara x-xogħlijiet li saru s-sena l-oħra. Dan ħankunu wkoll inkomplu ma' xogħlijiet li għamilna s-sena l-oħra fejn irdupjajna wkoll il-kapaċità taċ-ċentru tad-distribuzzjoni, installajna numru ta' substations kif ukoll low voltage feeder cables fejn dan ħajkunu qed jiggwadanjaw mal-medja ta' 25,000 klient ġewwa din il-lokalità. Fi żjara fuq l-ant tax-xogħol, il-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli sejħet dan l-investiment bħala pass ieħor il quddiem biex il-pajjiż ikompli jindirizza l-ħtiġijiet tal-familji u n-negozji fl-istess ħin li jitħares iżvilupp sostenibbli tal-pajjiż. It-tqejt ta' cables ġodda taħt l-art għaddej f'diversi lokalitajiet oħrajn. Intqal li fi spiritu ta' kollaborazzjoni ma' Infrastructure Malta u Transport Malta fil-ġimgħat u xhur li ġejjin se jitpoġġew aktar minn 60 kilometru ta' cables ġodda taħt l-art f'21 lokalità madwar Malta u Għawdex bilan li tittejjeb il-kapaċità u l-affidabilità tal-provvista tal-elettriku fuq skala nazzjonali. Il-Ministru Dalli qalet li dan l-isforz u parti minn viżjoni usa biex Malta tkun ippreparata aħjar għall-isfidi futuri fil-qasam tal-enerġija.